Sajjieda, għaqdiet u produtturi lokali se jkollhom l-opportunità li jesponu il-prodott lokali. Dan waqt il-Malta Fish Fest ta' din is-sena iżid ittella nhar l-Indipendenza fil-21 ta' Settembru fir-raħal pittoresk magħruf bħala tas-Sajjieda f'Marsa Xlokk. L-attivitajiet se jinkludu diversi esebiti marbutin mas-sajt mid-Dipartiment għas-Sajt u l-Aġenzija Aquatic Resources Malta, ikel relatat mal-ħut u frott tal-baħar u apparat użat għas-sajt fost oħrajn. Waqt il-Festival tal-ħut se jkun hemm ukoll żona tfal, fil-waqt li se jkun hemm ukoll divertiment minn diversi kantanti lokali fosthom Annejja, Sara Bonnici u l-band tagħha, Bernie and Pod, kif ukoll Stereotipi. Id-direttriċi Estella Bonello Sant spjegat it-teħijiet li ilhom għaddejjin ix-xhur biex dan il-festival ikun wieħed ta' kwalità. Għal sena oħra ser nkunu qed norganizzaw il-Malta Fish Fest, ovvjament fir-raħal tas-Sajjieda Marsa Xlokk. Minn hawnhekk nixtieq nistieden il-Maltin u l-Awċin kollha sabiex jiġu nhar is-Sibt 21 ta' Settembru mis-6 ta' filgħaxija l quddiem u jgawdu minn din il-festa mimlija attivitajiet għall-familja kollha. Is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd saħqet fuq l-importanza li jiġu organizzati avvenimenti ta' dan it-tip f'pajjiżna. Hawn spjegat li dan il-festival qiegħed iservi wkoll biex juri l-impenn tal-Gvern li jkompli jkun ta' kontribut għas-sejda lokali u għax-xogħol li jwettaq għall-benefiċċji tas-sajt f'pajjiżna.